L-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien kostret ikompli jiddefendi ruħu minn dak li ntqal dwaru mill-Lavin Malta u d-deputat tal-Partit Nazzjonalista stess Teris Komodini Kakija. Dan meta fuq Left Living il-preżentatur fakru bl-attakki li għadhom għaddejjin kontra tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Attakki lil kap Bernard Grech mhux f'pożizzjoni li jiddefendeh minnhom. Ma li jkollok fil-partit tiegħek stess, pereżempju, li ġieli wkoll jgħidu ċertu diskors, jew kella kritiċi magħrufa. Illi ebawtajn nqaxtu lil Delija, pereżempju, anki wkoll kif jindirizzawk. Fost l-oħrajn, Adrian Delija wieġeb dwar l-attakki fuqu mis-sit Lavin Malta li s-sit tiegħu muħatt Ajr Chris Pereġin, il-persuna li l-kap nazzjonalista qed iħallas l-eluf biex ikun miegħu fid-dar ċentrali. Saħansitra kontra s-sit ta' Pereġin, Delija kellu jmur il-qorti. Aħħar darba li kont miegħi hawnhekk ma semmejniex, ħarbitilna, imma kont għadek ġej mill-qorti fuq tal-Lavin Malta. U minn hemm għamet ukoll kontroversja fuq Teris Komodini Kakija li kitbet u ma kitbitx. Mela da, ħanibdew il-bidu. Mela da, il-sajt Lavin Malta jagħmlu artiklu fuq ftit xurilu. Illi jallegaw, illi jien kelli komunikattiva ma' Jurgen Fenek propju f'dik il-ġurnata Novembru minn għalija ta' xi sentejn ilu, għandi d-data eżatt, fejn kont qed nagħmel id-debate anke jien fuq ta' 17 Black. Hawn qamet il-kwistjoni dwar dak li kitbet fuq Teris Komodini Kakija biex tiddefendi lil Lavin Malta li għal darb'oħra ħaduha qatta bla ħabel kontra Delija. Jiena mort il-qorti, għax l-ewwel darba ma ġewx huma kienu jafu biha. L-ħasba kienu xefu biha fil-medja daw. Mbagħad it-tieni darba kien hemm xi issues proċedurali u suppost ħanibdew bil-profi u l-avukat tiegħi kellu l-COVID. U jiena naf li diħad tiġi differita 3 xhur jew 4 xhur. Minħabba l-avukat tiegħek kien bil-COVID. Tulejt wis u jekk jiena l-libell irridu mhux biex nirbħilhom il-fjura daw, imma biex nuri li dak li qed ngħid jien huwa minnu. Delija kompla jispjega x'ġara l-qorti. Fil-fatt talab biex jitkellem bl-Ingliż, għalli ma tagħmilx differenza ta' Julian Bonnici, Malti, ma talab biex jitkellem bl-Ingliż. Għatlu għarrajtu biex bl-Ingliż. U għet insaqseħ mistoqsijiet, ġifieri mhux ta' barra minn din id-dinja. Minn hawn nibet ir-rapportaġġ fil-medja u konsegwenza tek il-botti lejn Delija tad-deputat nazzjonalista. Tieni parti li mbagħad kumment ta' xi ħadd li jien ma missniex saqsejt il-mistoqsijiet jien. Dak kellu l-avukat tiegħu wkoll, jien ma kellix l-avukat teknikament, imma insomma. U kellu avukat tajb ħafna. Partikolarment fil-livell li Andrew Bosch Cardona. Fit-tmiem id-diskussjoni, Delija kien ċar, dan kien kumment li maħax gost bih. Dejqitek il-kumment li għamlet Teris Komodini Kakija? Dejqitni biss limitatament anka għax dinja persuna li mhux li konna xi ħbieb kbar f'ħajjitna kollha.